Il-minuta tibda issa. Lisa Baldacchino, ninżugħużajk. Lisa, kif bdiet il-karriera tiegħek fl-arti? Jiena kont studenta kont imur skola ta' drama, tal-arti u tal-kant ta' sfin. Wara li l-estate minn further stages, Marika kienet saqsitni għandek x'tagħmel issa il-grupp tagħna tfal il-kbar ħajamlu show u għandhom bżonn għajnuna backstage tiġi u f'tem ta' 3 ġimgħat għamilt photoshoot, kontenut tal-marketing, production week schedule, kont etnejn id-direttur u meta wasalna għax-shows fil-programm kienu niżluni stage manager u għet jina vera ħad gost tipo nagħmel da xogħol. U minn dakinhar lem tipo the rest is history. U fuq xi taħdem palissa? Palissa naħdem fuq l-14 l-edizzjoni ta' Żiggużajk Festival u festival għal tfal bej 0-16 sena bejn 15 u l-24 ta' Novembru.